Matul ix-xahar ta' April inħarġu 417 avviż ta' titjib b'rabta mas-sigurta tal-ikel. Skont id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali, dan juri żieda ta' 18% meta mqabbel max-xahar ta' qabel, infatti l-ammont huwa anke ogħla mill-medja ta' 381 avviż li joħroġ kull xahar. Wara spezzjoni l-arrieda fl-istabbilimenti tal-ikel mill-uffiċjali tas-Saħħa Ambjentali jintbatu l-avviżi biex jinformaw l-issidin b'noqqasijiet fl-operat tagħhom. 10 imprizi ittieħdet azzjoni fil-konfront tagħhom minħabba li l-ikel ma kellux tikketti adegwati, fallew milli kullum sistema ta' kontroll jew il-post ma kienx miżmum tajjeb. L-imprizi ingħataw data sabiex jirregolaw ruħhom inkella l-awtoritajiet jipproċedu bil-qorti. F'April, inqerdu ma' 93 kg tikel li jvarjaw minn ħalib, ħobs, għasel u ilma. Inħarġu wkoll 3 kontravenzjonijiet li l-operaturi tan-negozji fost l-oħrajn minħabba nuqqas ġene u riskju li jesponu l-ikel għall-kontaminazzjoni. 7 kontravenzjonijiet oħra nħarġu minħabba n-nuqqas tar-ranġar ta' difetti fid-dranaġġ u regolaritajiet oħra. Matul l-istess xahar, 3 kċejjen li operaw li migranti fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa kellhom jingħalqu minħabba nuqqas ġene. B'kollox f'April intbatu 493 ilment mill-pubbliku lill-Ispettorat tas-Saħħa.